Il-kandidat għal kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ma ddejjaqx jerġa' jitkellem dwar Malta. Grech għamel dan waqt intervista fuq programm fuq l-Istazzjon Nazzjonali meta kien mistoqsi dwar il-furja li qajjem fuq il-midja soċjali meta qal li meta jkun imsiefer jgħid li mill-Greċja għax kun jomu Grech. Peress li Grech ma nafx inti meta jina falsuat Taljan. Dina dejjem ġrat ta' ġifieri l-ewwel ħaġa jgħidu li Greċ. Mbagħad ngħidulhom le mhux Grech, you are Greek, ngħidulhom le I'm from Malta. Meta mbagħad bdew jinqalgħu dal-affarijiet kont imsiefer in-naħa ta' fuq tal-Italja u again Grech qed iva Grech, ħalli ma noqgħodx noqgħod nispjega mbagħad Malta. Dwar dan sorsi tagħna fid-Dar Ċentrali qalulna li l-prestazzjonijiet ta' Grech f'intervisti fuq it-televiżjoni fl-aħħar ġimgħat ma impressjonaw xejn u qed iqajmu dubji kbar dwar l-abilità ta' Bernard Grech meta jiġi biex jesprimi ruħu f'dibattiti politiċi. Intant f'intervista ta' madwar nofsija, Bernard Grech żelqitlu raġuni vera għaliex aċċetta l-eżitu tar-referendum fuq id-divorzju. X'wassal biex bdilt l-opinjoni tiegħek? Kont naħdem fix-xogħol fil-qasam tal-familja u kien jiġini klijenti li jagħmlu xogħol ta' separazzjoni, kawża ta' separazzjoni jew nkella kuntratt u mbagħad wara ftit żmien jgħidlek isma' nixtieq nagħmel divorzju. Għall-ewwel tgħidilhom le, għat-tieni tgħidilhom le, tilhem tgħidilhom le, mbagħad jgħidulek isma' dot ħatoqgħod tibgħatni għand avukat ieħor. Fimt illi anke fiċ-ċirkustanzi klient mhux ħatibqa' tibagħtu lem u allura iva dejtu. Ġifieri meta għadda l-referendum tad-divorzju, bejn taqdin nies li jagħmlu d-divorzju. Kont qed naħdem, kont qed nagħmel xogħli ta' avukat Grech. Dwar in-nuqqasijiet fiskali tiegħu Bernard Grech waqt li xejjer il-famuż ċertifikat li ilu jxejjer għall-kampanja sħiħa qalli meta ma ddikjarax idħul minn fuq l-istudenti tal-Ingliż it-tort kien tal-iskola. Id-diffikultà fl-iskola kienet illi huma ma kellhomx il-permess li joperaw u allura l-iskola ma kellix il-permess li topera kien hemm il-ħtieġa li jiġu dikjarati, ovvjament ma kienx noqqas tiegħi. Il-preżentatur tal-programm staqsih jekk jaħsibx li għandux il-fiduċja tan-nies li kieku jkollu l-finanzi tal-pajjiż fideh. Bernard Grech għalhekk. Affarijiet li semmejna, taħseb li n-nies jistgħu jafdawk tmexxi l-flus tal-pajjiż? Iva naħseb in-nies jistgħu jafdaw għax in-nies iridu l-onestà. Timmaġinak Prim-Ministru daw id-dellijiet fuqek li kellek taxxi ma dikjarajtux. Viżibbilment skomdu mifxul quddiem dawn il-mistoqsijiet, Bernard Grech ħadha mal-preżentatur tal-programm. Glenn, jiena nistiednek illi ma tarax biss midja waħda f'dan il-pajjiż, nissuġġerilek tara midja differenti. Dwar il-klikka tal-establishment tal-Partit Nazzjonalista li qed tappoġġjah, Bernard Grech ma ddejjaqx isemmi lil Kristi De Bono u lil Herman Schiavone bħala dawk li tradew lil Delija. Il-fatt li hemm nies jappoġġjawk illi fil-beraħ ma jridux li jidrin Delija għax ma ġibtniex dwarhom. Le, dawn għandhom kull dritt li jkollhom l-opinjoni tagħhom. Kien hemm żewġ persuni partikolari li kienu saħansitra parti mit-tim biex jidrin Delija sar kap tal-Partit Nazzjonalista. Herman Schiavone, pereżempju. Kristi De Bono. Kristi De Bono, pereżempju, iva. Kien hemm persuni oħra li kienu jappoġġjaw. Għażel ukoll jitfa' botta lil Delija li ma botta meta pressat fuqha farfara lem. Meta xi ħadd jiġi elett kap tal-partit, dan jingħata mandat biex ikun kap tal-partit. Ma nadax mandat illi jista' jagħmel li jrid u jibqa' hemm akkosta kollox. Ġifieri jekk jiena sentejn għal Adrian Delija. Le, qed nitkellem fuq. Mistoqsi fuq in-nuqqas ta' dibattiti bejn iż-żewġ kandidati, Bernard Grech waħħal fil-Kummissjoni Elettorali Nazzjonalista. Dina kienet għażla tal-Kummissjoni Elettorali li ma rriditx illi tagħmel dibattiti. Sfida wkoll il-Delija li jekk jiġi elett kap tal-Partit Nazzjonalista mhux se jirnexxielu jqaċċat il Jason Azzopardi u l-bqija tar-ribelli. Laqqas Adrian Delija ma jista' jnaħħem il-Parlament li Jason Azzopardi, laqqas jista' jnaħħem il-Parlament lil min dejjem isemmi, ma jista' jnaħħi lil ħadd. Fit-tmiem l-intervista, Grech tilifa għal kollox u meta ġie mistoqsi dwar il-pożizzjoni tiegħu fuq il-kwistjoni tal-immigrazzjoni huwa għalhekk. Dal-paroli vojt li għax folab u mhux folab irridu naqtaw.